HSBC Bank Malta reġistra profitt ta' 44.4 miljun euro wara t-taxxa fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena. Waqt konferenza ta' aħbarijiet 3:30 il-Bank Lokali li fit-tmiem is-sena l-oħra ħabbar li laħaq ftehim ma' Credja Bank ta' Greċja biex dan jixtri l-isma maġġoritarji tiegħu għalli dawn ir-riżultati kienu affettwati minn rati tal-imax aktar baxxi u spejjeż straordinarji. Fil-fatt, id-dħul net mill-imax naqas għal 85.6 miljun euro fil-waqt li l-ispejjeż operattivi żdiedu għal 65.9 miljun euro. Il-bank qal li l-profitt qabel it-taxxa laħqu għal 51.7 miljun euro. Is-self ġdid kompla jikber bżieda ta' 27% għal klijenti privati u 75% iżjed lin-negozji meta mqabbel mal-ewwel nofs tal-2025. Min-naħa l-oħra, id-depożiti ta' klijenti laħqu l-ammont ta' 6.2 biljun euro. F'kumment lil One News, il-kap eżekuttiv tal-HSBC Malta, Jeffrey Fitch, qal li l-bank kellu prestazzjoni b'saħħitha u reżiljenti, sostnuta minn żieda fl-attività tal-klijenti, serv ġdid, servizzi ta' investiment u assigurazzjoni. So here at HSBC Bank Malta, we're very pleased with our first half results. We had another half year with revenues over 100 million euros. We had adjusted profits before tax of over 50 million euros. And I think that reflects the resilience of our business. And we're very positive on the future. Sarittant tħabbar li l-bord ta' diretturi tal-bank approva dividend interim gross ieħor ta' 15.5 miljun euro se jitħallas fit-23 ta' Settembru li ġej. Dan jiżdied fuq id-dividend tal-ewwel kwartal total ta' 28.5 miljun euro fl-ewwel nofs tas-sena. L-HSBC Malta qal ukoll li kompla jinvesti fil-modernizzazzjoni tal-ferat tiegħu u fl-innovazzjoni diġitali filwaqt li saħħaħ ir-rabtiet mal-komunità kummerċjali. Il-bank tenna li se jkompli jiffoka fuq tkabbir sostenibbli, appoġġ il-familji u negozji Maltin flimkien mal-investiment fis-servizzi finanzjarji bitħejja għal-futur.